Meta Kevin Micallef ta' 47 sena mill-Gargur ġie eżaminat minn professjonisti, kien konkluż qed isofri minn diżordni psikotika. Micallef jinsab mixli f'Lulju ta' 5 snin ilu qatel lill-ommu Antonja Micallef u lil Situ Marija Carmel Fenek bl-akkużat dejjem sostna li ma kellux alternattiva għal dak li jagħmel. Il-psikjatra Joe Cassar ta' din l-informazzjoni l-qorti meta kienet jixxetek kif kompla l-ġurin li beda din il-ġimgħa. Psikjatri u tobboħra li xiedu wara Cassar kollha konfermaw id-diżordni psikotika li bati minna Micallef. Joe Cassar qal li Micallef m'għandux għarfien ta' dak li jagħmel minħabba l-kundizzjoni tiegħu tal-Huntington disease. Din il-kundizzjoni tibda mit-twelid u li tintired b'mod ġenetiku. Ix-xut qal li damu sija mal-pazjent u anki jeżaminaw sew il-fajl tiegħu. Sostna li minkejja li huwa bniedem psikotiku xorta għandu għarfien illi li wieħed joqtol hi xi ħaġa ħażina. Madankollu l-akkużat ma jarafx li kien għamel ħażin għax għalih ma kienx hemm alternattiva. Xedet ukoll il-psikjatra Marija Għaxa illi qalet li kienet eżaminat lil Kevin Micallef. Ixedet illi kien ċar li r-raġel kien ibati minn psikożi b'sintomi li juru li kien maqtuħ mir-realtà. Qalet ukoll li meta bdiet taħdem il-mediċina bdew jitlulu ħafna dubi fejn beda jaraf li qatel l-ommu u għamel xhur ma jorqodx. Kif ukoll li kellu dispjaċir kbir, xut ieħor kien it-tabib Mario Sherry li kien mar fil-post tal-inċident u għamel l-osservazzjonijiet tiegħu. Sherry rakkonta li meta ħareġ fil-bitħa sab mejda fuq il-lemin tiegħu u fuqha kien hemm sikkina bil-ponta li taqta' min-naħa waħda u li deret imxabsa bid-demm u qal li Micallef der imbeżza u kellu roda fuqu. U qal li meta l-akkużat intbagħat Monte Carmeli sarulu testijiet sabiex ikun magħruf jekk hux taħt effett ta' xi sustanza. Qal li mar bit-testijiet l-Ingilterra u ma nstab assolutament xejn fid-demm tiegħu. Għall-akkużat qed jidher l-avukat François Dalli.